Għal darb'oħra Malta qed tispikka bħala waħda mill-isbaħ destinazzjonijiet turistiċi għas-sena 2026. Skont diversi siti u pubblikazzjonijiet internazzjonali u rinomati, il-Gżejjer Maltin qed ikomplu jattiraw l-attenzjoni ta' vjaġġaturi minn madwar id-dinja grazzi għal kombinazzjoni unika ta' storja antika, sbuħija naturali u kultura vibranti. Fost dawn il-ġurnal Ingliż The Independent ippubblika artiklu li enfasizza kif ix-xhur tax-xitwa huma ideali għal dawk li jfittxu aktar xemx u klima aktar pjaċevoli. F'dan il-kuntest The Independent isemmi lil Belt Valletta bħala waħda mill-ażgħar kapitali fl-Ewropa, iżda waħda li tispikka l-arkitettura barokka tagħha u l-veduti tal-Port il-Kbir. L-artiklu jenfasizza li fix-xhur ta' Jannar il-kapitali Maltija tgawdi temperaturi ta' madwar 16 grad Celsius, ideali għal mixjiet fit-turuq storiċi bħal Triq ir-Repubblika, kif ukoll biex wieħed igawdi l-kċina tradizzjonali Maltija fosthom l-istuffat tal-fenek meqjus bħala l-platt nazzjonali. Minnaħa l-oħra kien hemm ukoll il-pubblikazzjoni fil-gazzetta rinomata Ingliża The Mirror li fl-artiklu pubblikat fit-tieni jum tas-sena l-ġdida semma lil Malta bħala waħda mid-destinazzjonijiet Ewropej li joffru vaganza ideali. F'dan il-kuntest l-attenzjoni ta' The Mirror kienet fuq il-Belt Valletta li spjegat li minkejja ċokon tagħha hija bħala waħda mill-aktar bliet affaxxinanti għaż-żmien sajfi. Il-gazzetta Ingliża stqarriet li l-Belt Valletta hija wkoll sit ta' wirt dinji tal-UNESCO fejn wieħed isib palazzi barokki, kniejjes storiċi u anke veduti mill-isbaħ. Dan kollu jagħmel il-kapitali Maltija bħala destinazzjoni unika għall-2026. The Mirror isemmi wkoll il-klima xemxija b'medja annwali ta' kważi 3000 sija ta' xemx. Anki Għawdex ġiet ikklassifikata bħala destinazzjoni ewlenija għall-2026 mir-rivista Travel Market. Dawn ir-rikonoxximenti internazzjonali ikomplu jikkonfermaw il-pożizzjoni ta' Malta bħala destinazzjoni turistika ta' livell għoli li kapaċi toffri esperjenzi varji matul is-sena kollha.